God had three in one. Father, Spirit, and Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God? You will see how great is our God. How great is our God? Splendor of the King, clothed in majesty. Let all the world rejoice. Let all the world rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? You will see how great is our God. كلمتي كبير مولاي. How great is my God? How great is our God? You will see how great is our God. You will see how great is our God. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Għal-grazzja tal-Alla qegħdin fit-tieni ħadd tal-Għid, il-ħadd li nsejħulu tal-libsa l-bajda. Għaliex wara ġimgħa mill-Għid l-ewwel insara kienu iżommu din il-libsa sal-lowm, sal-ġurnata tal-lowm, il-libsa l-bajda li rċevew propju fil-lejl għad-dejs tal-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. U l-libsa l-bajda tfisser kif inkunu bnedmin ġodda. U allura l-mulej l-lowm se jistedinna permezz tal-figura ta' Tumas kif inkunu bnedmin ġodda. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lill-mulej ikollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għemil. Billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdieni Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Nofru din l-Ewkaristija għal Ruħ Marija Kamilleri. U Alla taħnina bla tarf.
Matul dawn il-festi tal-Għid inti tħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja tiegħu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira dawk li jemmnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. Qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-Mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien joqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u flus li jdaħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Il-kelma tal-Mulej. Ir-rodda ħajr lill-Alla. Emmen biss, emmen biss, emmen li Ġesu ħobbok, emmen li Ġesu ifejqek, jekk intemmen Ġesu jfejqek issa stess. Emmen biss, Alleluja, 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 alleluja. Għamilt, la taqtax qalbek, ja ħabib. Għamilt, għalik ġessallab mas-salib. Għamilt, issa dan Kristu rebbir. Kull nub li stajt għamilt dan jgħid marrir. Emmen biss, emmen biss, emmen biss, emmen li Ġesu ħobbok, emmen li Ġesu ifejqek, jekk intemmen Ġesu jfejqek issa stess. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, kun min jemmen li Ġesu hu l-Messija hu mwieled minn Alla u kun min iħobb lill-Missier iħobb lil min twieled minnu. Minn dan nafu li nħobbu lil ulied Alla meta nħobbu lil Alla u nagħmlu komandimenti tiegħu. Għax din hi l-imħabba tal-Alla li nżommu l-komandimenti tiegħu. U l-kmandimenti tiegħu mhumiex tqal, għax kull min hu wieled minn Alla jegħleb lid-dinja. Din hi r-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna.
Għax minu dak li jeleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu u li ben ta' Alla. Dan huwa dak li ġeb bl-ilma quddiem Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma quddiem. U l-Ispirtu hu li jixhed, għax l-Ispirtu hu l-verità. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. Tomas, emmin ta' xrajtni, jgħid il-mulej, ħenjin dawk li ma jrawx u emnu. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżża mill-lowt bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom isliem għalikom. Kif il-missier bat lili, hekk jien nibat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li jżommuhomlhom ikunu mismuma. Tomas, wieħed mit-tnax, jgħidulu t-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli l-oħra qalulu rajna lill-mulej. Iżda hu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jiena ma nemminx. 8 jiem wara d-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tomas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qatt f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tomas, ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tomas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmin ta' xrajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxiepli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ejjew nimmaġinaw l-apostli llum jew aħjar id-dixxiepli. San Ġwan isejħilhom id-dixxiepli. Ma jgħidx li kienu l-apostli u meta jgħid li kienu d-dixxiepli ġifier qiegħed jgħid li kien hemm aħna wkoll. Mhux il-ġrajja mhix riservata biss għal dawn it-tnax, imma
hija ġrajja li kollha kemm aħna msejħin ikollna esperjenza tagħha msejħin ngħixu. Allura nimmaġinaw dawn id-dixxiepli wara li Ġesu ġie maqtul u ġie midfun, nimmaġinaw miġburin ġo qabar ieħor. Imbeżza bil-bibien magħluqa jgħidilna l-Vanġelu. U waqt li Ġesu kien imqajjem, kien irxoxt, kien dakinhar l-ewwel jum tal-ġimgħa meta Ġesu jqum mill-imwiet, proprju dakinhar li Ġesu rxoxta u qam billi d-dixxiepli għad m'għamlux esperjenza tiegħu ħaj, billi d-dixxiepli għadhom ma ltaqgħux miegħu ħaj, allura huma stess qed jgħixu fil-qabar magħluqa u mbeżza, però mhux biss. Ew nippruvaw nidħlu ftit fis-sentimenti ta' dawn in-nies. Ma ninsewx illi qegħdin jaraw lil ħabib tagħhom jew aħjar lil dak li kellhom it-tama fih. Lil Ġesu, it-tama tagħhom kienet kollha fih. Ejjew nimmaġinaw x'ħassu meta dik il-persuna li kienu jaħsbu li se tmexxi l-art ta' Iżrael, li se tieħu over fuq l-Imperu Ruman, issa ma baqa' xejn minn, issa spiċċa kollox, imma mhux biss. Ejjew ukoll nippruvaw nidħlu fis-sentimenti tagħhom u narfu x'jistgħu jħossu f'dan il-mument meta kienu huma li min ċaħdu, min biju, min ħarab. Huma stess kienu. Immaġinaw is-sens taħtija, il-guilt feeling kbir li kellhom fihom f'dan il-mument. U jerġa' min-naħa is-sens taħtija, min-naħa x-xewqa li forsi jmutu miegħu, jmutu bħalu għax kien il-ħabib tagħhom, għax hekk jiġri meta xi ħadd qrib tiegħek, meta xi ħadd li inti stajt tiddefendi u ma ddefendejtux jisparixxi jmut, hekk jiġri fil-ħajja tagħna, aħna wkoll nkunu nixtiequ illi aħna mmutu miegħu. Jiġrilna bħalu. U fl-istess waqt imbeżżejn minn din il-mewt li ġejja fuqhom. Imbeżżejn mill-lowt li skont huma qegħdin ifittxuhom biex jeqrduhom, biex joqtluhom. Allura ippruvaw irriflettu ftit fuq liema sentimenti kienu għaddej minnhom dawn id-dixxiepli, sentimenti ta' ħtija, sentimenti ta' rabja, sentimenti ta' dwejjaq, sentimenti ta' telfa. Immaġinaw x'fixla kbira. U forsi f'dan il-moment tajjeb li ndaħlu ftit is-sentimenti tagħna, għax aħna wkoll inħossuhom dawn is-sentimenti. Il-fixla li nidħlu fija fil-ħajja, id-dwejjaq tagħna, ir-rabja tagħna, is-sens taħtija li nġorru li jkollna, għal dak li forsi għamilna. Ħafna drabi nispiċċaw ukoll inħossu sens ta' telfa fil-ħajja tagħna meta u xek persuna mhux biss tmut, imma forsi ma nibqgħux f'kuntatt magħha, ma tibqax f'kuntatt magħna, titkisser relazzjoni. Dawn is-sentimenti kollha iġarbuhom mhux biss id-dixxiepli ma nġarbuhom aħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U meta nġarbu dawn is-sentimenti aħna wkoll ninqaflu f'qabar. Ningħalqu fina nfusna ħafna drabi. Nsibuha bitqila biex niftħu, biex nagħtu ftit spazju lil xi ħadd ieħor minn barra biex jidħol, biex idawwalna fil-ħajja tagħna. Imma ningħalqu. Għax tant nibżgħu, tant ma nkunux ridu nbagħtu, tant illi nispiċċaw ndawru sowr magħna b'tali mod illi niddefendu lilna nfusna. U proprju f'dan il-moment, Ġesu jidħol u joqgħod f'nofshom. Mela mhux jidher m'għandniex dera hawnhekk, m'għandniex dera ta' Ġesu li jidher imbagħad jisparixxi le. Imma għandna lil Ġesu illi joqgħod f'nofshom. Ġesu jiġi u joqgħod f'nofshom. Ġesu jkun preżenti f'nofshom. Ekku din hija esperjenza li lilna tagħmilna ħafna kuraġġ, timlilna ħafna bit-tama. Ġesu jiġi propju f'dawk il-momenti fejn aħna nħossu is-sentimenti tal-mewt. Dawn huma kollha sentimenti marbutin mal-mewt, mal-esperjenza tal-qabar. U jekk aħna nirriflettu ftit, is-sentimenti ħadwejjaq kollha li nġalbu fil-ħajja tagħna huma kollha jirriflettu il-momenti, is-sentimenti dak li nħossu qrib il-mewt tagħna jew ta' min inħobbu.
Il-mewt ħafna drabi ngħixuha iktar minn darba f'ħajjitna. Ngħixuha spiss, b'dawn is-sentimenti, b'dak li nippruvaw. U proprju f'dawn il-momenti Ġesu jidħol. Ġesu jidħol u joqgħod f'nofsna. Mhux dejjem nindunaw bih mill-ewwel, mhux dejjem narfuh mill-ewwel. U kif jidħol Ġesu x'jagħmel? X'jagħmel? Kif jidħol Ġesu lid-dixxipli jħabbrilhom lilna jħabbrilna is-sliem, il-paċi. Issa hawnhekk hawn xi ħaġa verament sabiħa li tolqotni ħafna. Mhux id-dixxipli li jitolbu lil Ġesu jiġi. Mhux id-dixxipli li jaraw kif jagħmlu u jġibu lil Ġesu biex ikun preżenti f'nofshom. Le, mhux hekk. Imma Ġesu innifsu meta d-dixxipli tiegħu għaddejjin minn mumenti jiebes, Ġesu innifsu imur f'nofshom biex jagħtihom il-paċi. Jiena nistaqsi lili nnifsi kemm inħossu preżenti lil Ġesu miegħi fid-diffikultajiet. Kemm inħossu preżenti. Ħafna drabi tant ma nħossux preżenti, tant ma nħossuhx preżenti illi fid-diffikultà nibdew ngħidulu ejja, nibdew ngħidulu. Ejja, tant ma nħossuhx preżenti. Biex ngħidlek tant tonqos il-fiduċja tiegħi fih. Tant tonqos il-fiduċja tagħna illi qiegħed hemm anke fid-diffikultà, anke fil-problema, qiegħed hemm. Din l-aħbar tal-Vanġelu tal-lum. Qiegħed hemm, joqgħod f'nofshom Ġesu. U x'jagħmel Ġesu meta jiġi f'nofsna? Jurina idejh u ġenbu. Għalfejn ma jurinix wiċċu. Il-bniedem jingħaraf normalment minn wiċċu, mhux minn idejh u minn ġenbu. Għax Ġesu jrid ifakkarna x'jagħmlu dawk l-idejn. Irid ifakkarna x'tagħmel dik il-qalb. X'għamlu l-idejn ta' Ġesu, x'jagħmlu l-idejn ta' Ġesu. L-idejn ta' Ġesu qabtu lil-omm il-mara ta' Pietru u refewha, tellewha. Idejn Ġesu qabtu lit-tifla ta' Ġajru u refewha, qabadha minita u rafaħħa. L-idejn ta' Ġesu fejqu mhux darba u tnejn lill-bnedmin illi kien ta' min jistmer li tmissom, ma tistax tmissom. Lill-imniġsejn, lill-lebrużi. Il-Vanġelu jgħidilna messu, jgħidilna l-Vanġelu, imiss il-lebruż, kien projbejt li tmiss lebruż fis-soċjetà ta' dak iż-żmien. X'jagħmlu iktar l-idejn ta' Ġesu? L-idejn ta' Ġesu jaħslu riġlejn id-dixxipli. Jaħslu riġlejn id-dixxipli anke saħansitra ta' dawk li tradewh. Dawk min ċaħdu, min tradih u min ħarbu. Ġesu jaħsel dawk ir-riġlejn. X'jagħmlu l-idejn ta' Ġesu? L-idejn ta' Ġesu jittaqbu b'musmar fuq is-salib. U għalhekk Ġesu jgħidu daħħal idek fil-pjagi lil Tomas. Mhux biss misshom, mhux biss arawhom, mhux biss missidejja, imma daħħal idek fil-pjagi. Poġġi idek fil-pjagi. U allura din l-esperjenza tiġri dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Din l-esperjenza nagħmluha kull darba li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija tal-Ħadd. Bħalissa limitati. Jekk Alla jrid nhar il-Ħadd li ġej nerġgħu nibdew niċċelebraw l-Ewkaristija fil-knejjes. Il-ġrajja li se nirriflettu fuqha, il-ġrajja ta' Tomas, turina l-importanza illi niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien. Turina l-importanza dal-waqt nirriflettu ftit iktar fuqha. Illi l-fidi tagħna ma nistgħux ngħixuha weħidna. Il-fidi tagħna ma nistax ngħixha jien waħdi, jew ma nistax ngħixha jien mal-familja tiegħi biss. Le. Il-fidi tiegħi ma tistax tinġabar madwar skrejn biss. Ma tistax. Kien hemm bżonn li Tomas ikun magħhom biex jagħmel l-esperjenza ta' Ġesu x'xtat. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom isliem għalikom. Kif il-missier batlili jekk jien nibatlilkom. Nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma.
Kien naħseb li qabel ma nkomplu tajjeb li nieqfu nirriflettu ftit fuq xi fisser Ġesu jqum mill-mewt. Ħafna drabi aħna meta ngħidu Ġesu jqum mill-mewt immorru b'idea żbaljata ta' ġisem mejjed li jieħu l-ħajja. Rianimazzjoni ta' katavru. Il-qawmin mill-mewt mhux rianimazzjoni ta' katavru. Il-qawmin mill-mewt mhux ġisem mejjed u jerġa' jieħu l-ħajja. Le, jekk nifhmu hekk il-qawmin mill-mewt, m'aħna nifhmu xejn. Il-Vanġelu l-ħin kollu jipprova jurina li mhux hekk, tant mhux hekk li ma kinux jarfuh. Kieku ġisem mejjed li jieħu l-ħajja, li mhux qawmin mill-mewt, dik hija rianimazzjoni ta' katavru. Illi mbagħad illum jew għadha se jerġa' jispiċċa ħażin, mhux hekk bħalma ġralu Lazzru. Terġa' tmut, rianimazzjoni ta' katavru. Il-qawmin mill-mewt u wis iktar minn hekk. Il-qawmin mill-mewt u meta jien kull wieħed kull waħda minna nidħlu fil-ħajja ma' Alla. Nidħlu f'dimensjoni oħra ta' ħajja. Nibqgħu l-istess persuni iva, imma taħt forma differenti. Eżempju sempliċi li forsi nistgħu nifhmuh anke jekk mill-bogħod huwa t-tarbija fil-ġuf tal-om. It-tarbija fil-ġuf tal-om. It-tarbija fil-ġuf tal-om meta toħroġ mill-ġuf tal-om tibda tgħix esperjenza ta' ħajja differenti minn dik li kienet tgħix ġewwa l-ġuf. Issa llum tgħiduli u xekk bit-teknoloġija nkun naf il-fattizzi tal-wiċċ kif inhu jew kif inhi it-tarbija li hemm fil-ġuf, imma immaġina li dan kollu mhux hemm. U inti qiegħed u xekk tissorprendi ruħek bil-miġja ta' ħajja ġdida li qabel ma kontx taf x'inhi, ma kontx taf min hi. Ftit jew wisq din hija l-ħajja ta' dejjem. Allura moħħna ma jistax kull darba jmur meta ngħidu qam mill-mewt. Ma jistax kull darba jmur f'Ġesu kif nafuh b'xaru twilu bid-daqna li reġaħa l-ħajja. Inkunu żbaljati jekk nimmaġinaw il-qawmin mill-mewt bħala rianimazzjoni ta' katavru li jieħu l-ħajja. U allura meta Ġesu ikun qiegħed f'nofs id-dixxipli, bħalma qiegħed f'nofsna fl-Ewkaristija tal-Ħadd u jurina jdejh u jurina qalbu fl-Ewkaristija tal-Ħadd, issa naraw kif. Meta Ġesu qiegħed f'nofshom għal darb'oħra, għal 3 darbiet f'dal-Vanġelu nsibuha, jerġa' jgħidilhom is-sliem għalikom, il-paċi magħkom. Għalfejn hemm bżonn li mmorru fil-komunità Kristjana li tiċċelebra l-Ewkaristija. Għax għandna bżonn il-paċi, imma l-paċi ta' Ġesu il-paċi ta' Ġesu, il-paċi li tiġi billi jgħaddilna l-Ispirtu tiegħu. Palissa mhux hekk qegħdin nisimgħu ħafna fuq id-divertiment u fuq l-użu ta' sustanzi jew tal-kannabis biex ikollna iktar divertiment. Kiena mhux ser nagħmel għal darb'oħra distinzjoni bejn il-pjaċir u l-paċi tal-qalb. Għax għamilta kemm il-darba, però aħna nafu u xekk li dak li jagħti Ġesu u iktar font, iktar profond. Minn dak li nippruvaw nfittxu minn barra, f'sustanzi minn barra. Illi aħna nafu u xekk sfortunatament ma' żmien iktar jistgħu jagħmlulna ħsara milli ġejt. Aħna minn arina illi u xekk fl-idija u fuq il-karta il-bniedem suppost li hu liberu, mhux hekk fl-idija u fil-filosofiji u f'dak li nippruvaw niktbu u nippruvaw nikkonvinċu lil xulxejn, il-bniedem huwa suppost liberu, però jiena ma nafx kemm aħna tassew liberi. U jiena ma nafx anki liema formazzjoni u liema edukazzjoni tista' tiggarantilna, b'mod speċjali it-tip ta' edukazzjoni li għandna bħalissa. Ma nafx liema edukazzjoni tista' tiggarantilna li verament il-persuna, il-bniedem jista' jkun tassew liberu. Jista' jkun tassew liberu li jagħżel dak li jaf li hu tajjeb għalih u għall-oħrajn, almenu semmek, ħalli ma ngħidux dak li jrid Alla. Dak li jrid Alla minnu, imma almenu dak li hu tajjeb għalih
u dak li jutajjeb għall-oħrajn. Jien għandi d-dubji tiegħi kemm aħna liberi tassew li kapaċi nażlu ngħid għalija tal-ewwel wieħed ta' jiena ma nafdax fuq innifsi. Kemm aħna kapaċi nażlu tassew il-veru ġid, il-ġid ta' veru. Allura Ġesu jagħtihom il-paċi, jagħtihom is-sliem, u dan is-sliem kif jagħtihom billi jonfoħ fuqhom l-Ispirtu tiegħu. Din hi l-paċi li għandu bżonn il-bniedem. Meta jkollu fih l-Ispirtu ta' Alla, meta jħalli lil Alla jagħtih l-Ispirtu. Issa dan mhux paroli fil-vojt. Għax tgħiduli kejf x'jiġifier, mhux paroli fil-vojt. Ikollok l-Ispirtu ta' Alla jent meta tħalli lil Alla b'xi mod jidħol fil-ħajja tiegħek bil-mod ta' kif jirraġuna, bil-mod ta' kif jażel u jurina kif għandna nażlu x'inhu l-aħjar għalina, bil-mod ta' kif jallimna u jedukalna s-sentimenti tagħna. B'dawn il-modi jidħol l-Ispirtu ta' Alla fina, mhux bil-magic. Jekk nibqgħu nifhmu reliġjon tagħna bħala maġija, ikunu għadna tfal żgħar fil-fidi. L-Ispirtu ta' Alla jiġi jekk jien nagħtih l-ispazju, jekk jien nikkollabora miegħu. Ma ninsewx li Alla, l-Ispirtu ta' Alla jirrispetta għall-aħħar il-libertà ta' kull wieħed u kull waħda minna. Allura mhux se jagħmel xejn mingħajr il-libertà tagħna. Mingħajr ma ngħidulu iva okej, mingħajr ma nikkollaboraw aħna, mingħajr ma nistinkaw aħna wkoll. Dawk li taħfrulhom tnubithom ikunu maħfura u dawk li żommhomlhom ikunu miżmuma. Hawnhekk Ġesu qiegħed jgħid xi ħaġa verament importanti. Għaliex? Għax dan l-Ispirtu tiegħu kif meta daħal qalb id-dixxipli ma ninsewx xedna, min kien iħossu guilty minn hawn, min kien iħossu rrabjat minn hemm, min kien iħossu mdejjaq minn naħa l-ora. U jiġi Ġesu bħalli kieku jtgħidilhom isma' dak li ġara minn tradini, minn ċaħadni, minn daħak bija, minn telaq, toqgħodux tinkwetaw. Kollox is-setiljat. Jinqietaw biex ngħidilkom isma' inħobbkom. Qiegħtaw biex ngħidilkom isma' naħfrilkom. Ippruvaw immaġinaw ftejt il-maħfra kemm kapaċi tkisser il-magna tan-negattiv, il-magna tal-ħażen, il-maħfra. Kieku Ġesu ma ħafrilhomx il dawk, kienu se jkomplu jżidu fis-sentiment tagħhom ta' dwejjaq, ta' rabja, ta' nkwiet, ta' guilt. U x'jagħmel imbagħad dak meta jmur id-dar? Jieħodha mal-mara. U x'jagħmel li ieħor meta jiltaqa' ma' sieħbu? Jirrabja miegħu, għax meta tkun fin-negattiv x'tagħmel? X'tagħmel? Titrasmetti dak li għandek f'qalbek. M'hemmx mod ieħor x'tagħmel? Ippruvaw irriflettu ftit kemm l-esperjenza tal-maħfra li jagħmel Ġesu mad-dixxiepli taqta' u tkisser in-negattività. Ibda mill-familja. U aħna aħna jidrilna li għax ma taħfirx, għax iż-żomm u għax jidhirlek li inti f'saħħtek li inti qawwi u mingħajr ma tinduna tkun qed tkisser u tgħawwar u x'hekk il-ħajt minn taħt mill-pedamenti. Sfortunatament, mingħajr ma nindunaw. U għalhekk Ġesu jgħidilhom id-nubiet li intom taħfru jkunu maħfura u dawk li żommu jkunu miżmuma, dak li qiegħed nagħmel jien magħkom, din il-maħfra li qed nagħtikom jien qiegħed f'nofskom biex ngħidilkom okej, naħfrilkom, dik komplu mexxuha intom, komplu għamluha intom. Għax inkella l-magna tan-negattività tkompli tikber, u d-dwejjaq tagħna jkompli jikber, imbagħad bil-fors infittxu sustanzi, mhux bil-fors. Bil-fors. Ma ninsewx ħaġa waħda biss, li l-paċi qatt ma tiġi minn barra. Il-paċi dejjem tiġi minn ġewwa. Il-ferħ ta' veru qatt ma jiġi minn barra. Dak ta' barra jiġi għal ftit u jitlaq. Il-ferħ ta' veru jiġi biss minn ġewwa. Jagħtihulek l-Ispirtu tal-Alla. U Tumas allura kien barra mill-komunità u jagħmel din l-esperjenza meta jiġi lura id-dixxipli jgħidulu isma' rajna l-mulej ma jemmenx irid jara jdejh u jmiss il-kustat u Ġesu jerfa' ħielu għad-darba ta' wara. 8 tim wara, il-ħadd ta' wara. Hawnhekk San Ġwan mhux qiegħed jagħmilhom għal xejn ta' l-ewwel jum imbagħad il-ħadd ta' wara. X'jiġri nhar ta' ħadd, l-esperjenza tal-ħadd. U allura hawnhekk ċara għalina li jekk int ma tkunx fil-komunità, allura ninsewa l-quddiesa ta' fuq il-Facebook, ninsewa l-quddiesa ta' fuq it-television, għal min jista' irridu ninsewa.
Jekk Alla jrid nhar il-Ħadd nerġgħu nibdew niċċelebraw l-Ewkaristija. Biex tagħmel esperjenza vera, biex tħoss, biex tara, biex tisma'. Biex tesperjenzja li l-Kristu rxox trid tkun fil-komunità. Il-Vanġelu tal-lum huwa ċar, forsi mhux kombinazzjoni, qiegħed proprju l-lum qabel ma jerġa' jkollna l-possibilità li niċċelebraw l-Ewkaristija fil-Knisja, fil-komunità. Ġesu jidħol f'nofshom mill-ġdid u jerġa' jgħidilhom islim għalikom. U Tumas idaħħal idu fil-feriti. X'jiġifieri iddaħħal idek fil-feriti ta' Ġesu? Iddaħħal idek fil-feriti ta' Ġesu jiġifieri mhux biss tarawhom, tagħmel esperjenza tagħhom. Iddaħħal idek fil-feriti ta' Ġesu l-ewwel qabel kollox tagħmel esperjenza tal-imħabba infinita tiegħu li għandu għalik. Hawnhekk fl-Ewkaristija. Ippruvaw riflettu ftit, meta s-saċerdot jgħidlek il-ġisem ta' Kristu. Huwa Ġesu illi fidejh jaqbad il-qalbu jagħtilek. Jaqbad il-qalbu jagħtilek il-kustatu li dejn. L-esperjenza li aħna nagħmlu fl-Ewkaristija, jekk ngħixuha fil-profondità, jekk ngħixuha b'mod artifiċjali jew b'mod maġiku jew infantili, imbagħad mod ieħor. Imma ngħixuha fil-profondità tagħha, fil-verità tagħha. Meta s-saċerdott jagħtik lil Ġesu huma idejn Ġesu, mhux għax idejn Ġesu imma huwa Ġesu innifsu li qed jinqeda bl-idejn ta' bniedem, tajjeb bl-idejn tas-saċerdott biex jagħti lill-qalbu, biex jagħti lilu nnifsu. U din hija xi ħaġa kbira. U meta nagħmlu din l-esperjenza hawnhekk flimkien, ma jistax ma jkollniex il-ferħ. U Tumas jgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Meta tgħidlu lil min tgħid mulej tiegħi u Alla tiegħi. Mulej tiegħi ġifieri inti s-Sinjur tiegħi, inti l-kollox għalija Alla tiegħi, il-min tgħidlu hekk. Il-min tinduna li qed jimlilek ħajtek. Il-min tinduna li jagħmel sens f'ħajtek. Jalla kull wieħed u kull waħda minna aħna wkoll nagħmlu din l-esperjenza. Inġodjarkom għamlu miegħi t-tiġdid tal-wediet tal-Magħmudija li għamilna propju l-lejl li għadda. Huwa mod ta' kif nistqarru l-fidi tagħna, kif ngħidu kredu, kif ngħidu jiena nemmen. Imqanqlin mill-fidi tagħkom. Illum f'jum il-ħniena divina, f'jum il-ħniena ta' Ġesu. F'jum il-ħnina ta' Alla. Hija niftakru fid-doni fir-rigali l-kbar tal-Ewkaristija u tal-Magħmudija u nerġgħu nġeddu l-istqarrija li f'isimna għamlu l-ġenituri tagħna. Tiġħdu lix-xitan iva niċħad. Tiġħdu l-emil kollu tiegħu iva niċħad. Tiġħdu tlelli xfieraħ kollu tiegħu iva niċħad. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni bata u mietu difnuh għam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Iva nemmen. Din hija l-fidi tagħna, il-fidi li aħna nistqarru. Nitolbu lil Mulej biex jgħinna inwassluha sal-aħħar fil-ħajja tagħna u ngħadduha bla mittifsa lil ta' warajna. Bi Kristu Sidna. Amen. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ.
vivremo te per sempre. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerta tal-poplu tiegħek biex daw kollha li jiġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfewhom lejn il-mulej. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġita għalina li dejjem u kullimkien nistqarru l-glorja tiegħek. Imma ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Eid tagħna. Bieħu li tiddaw li jitwildu għal ħajja ta' dejjem, bieħ il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Eid imxerret ma' kullimkien, fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla età itennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ il-kalċi reġa' ratt il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Sidi Ġesu huwa ħaj. Sidi Ġesu huwa Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli
ma l-isqof Charles, l-isqof Joe, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Kamilleri illi joġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-mamudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna illi jint fis-sema ikun imqaddes ismek, tiġi salnatek ikun dak li trid kif is-sema hekk dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina jint illum, aħfrilna nubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina la daħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni issirna li inti fis-smawiet, issirna li inti fis-smawiet. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħdina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tijak hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, jient li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Kom hijak ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun fejn. Kun ħaġa sabiħa jekk minn djarna f'dan il-moment nagħmlu tqarbina tax-xewqa. Imma mhux biss. Jekk xi ħadd jiflaħ, jekk jista' jmur fil-Knisja dalgħodu u jekk ikun hemm saċerdot jista' bil-libertà kollha jitolbu li jitqarben. Ħalli verament nagħmlu din l-esperjenza ta' Tomas illi jpoġġi subajh fil-feriti ta' Ġesu fl-imħabba ta' Alla lina murija lilna fil-persuna ta' ibnu. Illi jisma' it-taħbejt tal-qalb ta' Ġesu mimlija mħabba lina. A crown of thorns placed on his head, he knew that he
would soon be dead. He said, "Did you forget me, Father, did you?" They nailed him to a wooden cross. Soon all the world would feel the loss of Christ the King before his hallelujah. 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 His hand was head, prepared to die, then lift his face up to the sky. Said, "I am coming home now, Father, to you." A reed which held his final sip was gently lifted to his lips. He drank his last and gave his hallelujah. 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 3 days went by, again they came to move the stone, to bless the slain with oil and spice anointing. Hallelujah. But as they went to move the stone, they saw that they were not alone. For Jesus Christ has risen. Hallelujah. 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 Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li tqarbina li għamilna bis-sagrament tal-Għid tibqa' dejjem tamlilna l-ġid fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Mela kif diġà smajna jekk Alla jrid nhar il-Ħadd nibdew niltaqgħu fil-knejjes tagħna biex niċċelebraw l-Ewkaristija, sintendi bir-restrizzjonijiet u r-rakkomandazzjonijiet neċessarji. Il-mulej ma'kom, Mijak ukoll. iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għexu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Inroddu ħajli l-Alla. Alleluja u alleluja. Xammilt li ya sidi, xammilt li mulej, dal-ferħ ġodin qalbi ma nafx minn fejn ġej. Minn mindu tqajt miegħek ma nafx kif imdelt, bil-paċi u imħabba